Il-lokalità ta' San Ġiljan qed tipprepara l-avveniment importanti jekk kif is-27 ta' dan ix-xahar jaħbad il-125 anniversarju minn meta l-istatwa tal-Qaddies Patrun waslet għand il-komunità Ġiljaniża. Bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet lejliet dan l-anniversarju jiġifieri l-ġimgħa li ġej se jittella oratorju fil-Knisja ta' San Ġiljan fis-7:30 ta' filgħaxija. Matul l-aħħar ġimgħat kienu qed isiru diversi preparamenti fost l-oħrajn mill-banda ta' San Ġiljan. Akkumpanjata minn kor imwaqqaf apposta u mmexxi mis-Sur Mastu Direttur Riccardo Bianchi, wieħed isib ukoll 5 solisti u 2 narraturi. Dan għaliex dawk li jattendu se jkunu jistgħu jisimgħu b'modi diversi il-ħajja ta' San Ġiljan li hija waħda mill-iktar interessanti grazzi għall-lirika ta' Joe Frigieri u mużika ta' Sur Mast Etienne Spiteri. Fil-fatt jingħad li Ġiljan kien qatel lill-ommu lil missieru b'inċident, episodju li mmarkalu ħajtu u kien għalhekk li ddeċida li jiddedika għal karità u l-ħidma fost il-poplu. Bħalissa l-istatwa ta' San Ġiljan għaddejja wkoll minn restawr bil-kumpanija Atelier del Restauro.